Żewġ żgħażagħ ta' nazzjonalità Niġerjana kellhom jittieħdu b'urġenza l-isptar Mater Dei wara li kienu involuti f'argument fil-qawra. Il-każ seħħ l-ħabta tas-seba' tal-ħadd filgħaxija fit-triq għan-Netto Karwana meta allegatament Niġerjan ta' 24 sena għala daqqiet ta' fl-ixkun waqt argument ma' żagħżugħ ieħor ta' 25 sena tal-istess nazzjonalità. Minnu fih ġew imsejħa fil-post uffiċjali tal-Pulizija u tim mediku tal-ambulanzi li ħalli ż-żewġ persuni involuti fl-argument li sptara l-aktar kura. Fil-waqt li żagħżugħ li allegatament għala daqqiet ta' fl-ixkun ġiet ċertifikat li ġarrab ġrieħi gravi. Il-kundizzjoni tal-allegat aggressur għadha mhux magħrufa. Intant aktar kmieni il-ħadd filgħodu stess triq il-pulizija rċevew rapport ta' serqa minn ħanut tal-gazzetti. Biż-żona mhux l-ewwel darba li qed tiġi sottoposta għat theddid ta' sigurtà fuq iċ-ċittadini Maltin u mhux biss li jgħixu fl-akwata. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.